Fil-programm ekstra fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Ministru għall-Ġustizzja u Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard elenka kif l-aħħar statistikaturi li sa nofs din is-sena kien hemm 204 siti tal-kostruzzjoni li ġew ordnati waqfu l-operat tagħhom wara żieda qawwija fl-infurzar. Intervistat mill-preżentatur Xavier Balzan, Dr. Attard qal li dan hu sinifikanti, iżjed u iżjed meta jitqabbel mas-sena li għaddiet kollha fejn kien hemm 22 sit simili li twaqfu minħabba l-istess irregolaritajiet. Qed nara l-istatistika din is-sena fil-waqt li s-sena li għaddiet kien hemm 22 ordni biex jitwaqqaf ix-xogħol, din is-sena li għadna f'nofsa kien hemm 204. Kellek sitwazzjoni marbuta ma' spezzjonijiet, illum għandek kważi doppju ta' dak li medjament kien isir fis-snin passati. Ġifieri l-impenni qed hemmhekk Xavier, l-impenni qed hemmhekk biex mhux biss inkomplu nagħmlu u riformi bla preċedent u jiena ma xnejt inkunu reattivi, jiena ngħid inni nirrispondu għal soċjetà li tinbidel minn żmien għal żmien. Il-Ministru Attard saħaq kif mindu kiseb il-portafol tar-riforma tas-settur tal-kostruzzjoni f'Jannar li għadda u nnota li kien hawn setturi li ma kinux irregolati sew u kien hemm oħrajn li kellhom liġijiet staġnati, buħud ilhom staġnati għal aktar minn 20 sena. Fost it-tibdil li msemmi l-Ministru Attard ħabbar li dan ix-xahar stess se jkunu qed jitniedu bosta servizzi bil-mira li jmorru iżjed lil hinn minn sempliċi ispezzjonijiet. Dawn l-inizjattivi se jkunu qed jindirizzaw il-ħsibijiet tal-pubbliku, mod partikolari dawk ir-residenti li huma milqutin b'mod dirett minħabba xi sit tal-bini li hemm ma' ġenbhom. Meta nresqu liġi bħal dik li hija importantissima tas-saħħa u s-sigurtà, irdu nassiguraw li mhux biex nirrispondu għall-esiġenzi tal-lum, imma jkollna liġi li twassalna biex nirrispondu matul is-snin għall-esiġenzi li huma. Apparti minn hekk irid nagħmel din l-enfasi, apparti dan l-aspett leġislattiv li nżidu servizzi marbuta partikolarment fis-settur tal-kostruzzjoni mal-għajnuna lil terzi. Dan ix-xahar ħajkolli l-okkażjoni li nniedi numru ta' servizzi li imorru lil mill-inkjesta, moħud joħorġu mill-inkjesta, moħud imorru lil mill-inkjesta, imorru lil mill-impenn tagħna fil-manifest elettorali biex nassiguraw iva li nirrispondu għal concern ġenwina tan-nies ta' dawk li partikolarment ikunu qed jgħixu fil-kwitt ta' darhom u jiġu sfortunatament suġġetti għal sitwazzjoni ta' inkonvenjent mhux raġonevoli mis-settur tal-kostruzzjoni.